Issa Transport Malta tinsab fil-proċess li toħroġ mill-ġdid skemi ta' għotjiet finanzjari lin-nies. Dan tħabbar mill-Ministru l-Infrastruttura Jim Burġ waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha spjega il-miżuri tal-baġit ta' din is-sena. Il-Ministru Burġ qal kif dawn l-għotjiet jinkludu għotjiet finanzjarji għal qalba ta' vetturi jaħdmu bil-gass, skema ta' skrappjar għal karozzi konvenzjonali, għotjiet finanzjarji għax-xiri ta' karozzi elettriċi, inklużi moturi ta' individwi privati, għaqdiet mhux governattivi u kumpaniji privati. Barra minn hekk se jingħataw għotjiet finanzjarji għax-xiri ta' taxis aċċessibbli għas-siġġu tar-roti. Aktar minn 27,000 anzjan u anzjana li għandhom il-fuq minn 70 sena se jgawdu minn tal-linja b'xejn. Skema oħra f'dan il-budget hija l-iskema ta' tnaqqis ta' 65% tal-vetturi pjanċi b'marki ta' reġistrazzjoni ħomor għal karozzi u moturi użati biss. Barra minn hekk l-użu dawn il-karozzi żdiedu mill-ġimgħa mis-6 ta' filgħaxija barra tmiem il-ġimgħa u fil-festi. Skema oħra hija ħlas annwali tal-liċenzja ta' ċirkolazzjoni għal tipi ta' moturi se jitnaqqas minn 65 euro sa 25 euro fis-sena. Barra minn hekk vetturi antiki se jkunu jistgħu jivvjaġġaw sa 3000 km f'sena, bil-liċenzja se tkun dik ta' 8 euro fis-sena. Skema oħra hija li r-rati ta' taxxa ta' reġistrazzjoni ta' vetturi ġodda ikunu baxxi skont ir-rata ta' kemm iniżġu. Dwar dawn il-miżuri, il-Ministru Jim Burġ qal li dawn il-miżuri jagħmlu s-settur tat-trasport aktar sostenibbli. Il-miżuri huma dejjem intenzjonati sabiex ikollna trasport iktar effiċjenti u allura kemm jista' jkun innaqsu il-karozzi minn fuq it-toroq, imma jekk ser ikollok bżonn tixtri karozza qed nagħtuk l-inċentiv biex dik tixtriha tirrispetta l-ambjent u tniġġes mill-inqas jew xejn.